Xena li taraħħa darba f'sena biss. Il-belt storika tal-Birgu mixewla biss b'xemat. Xemat fit-toroq dojoq, faċċati ta' djar u anke ġewwa ħwienet u ristoranti. Din is-sena bil-Korporazzjoni tar-Residenti Ġirbin inxtelu aktar minn 26,000 xema li jagħmlu atmosfera unika f'din il-lokalità. Il-Birgu Fest beda l-ġimgħa meta tfal minn numru ta' skejjel żaru l-mużewijiet u postijiet storiċi fil-Birgu. Matul il-ġurnata tal-Ħadd, il-Birgu ttella wkoll il-Militri Tattoo fejn taw semhom mal-170 bandist, akkumpanjati minn banda minn Cambridge. Organizzati wkoll logħob tradizzjonali fosthom il-passju u logħob ieħor li llum tista' tgħid spiċċaw għal kollox. Il-parċipazzjoni tan-nies hawnhekk hija inkredibbli. Għandek ir-residenti qed tifhem jinsew pereżempju jinnaf kull differenza f'daw il-jiem u jipparteċipaw il-100%. Kieku ma kinux residenti tajjeb ġifieri is-support ta' residenti lill kunsill kieku din l-attività mhux se ssir.